Transport Malta finanzjat it-tiġdid ta' numru ta' radars f'siti strateġiċi madwar Malta flimkien mal-bdil tal-hardware u software fiż-żewġ ċentri ta' kontroll permezz ta' investiment qawwi ta' 6 miljun euro bħala parti mill-impenn kontinwu tal-Gvern għas-Sigurtà Marittima. Is-sistema magħrufa bħala VTS se tiżgura monitoraġġ siguru u effiċjenti tal-movimenti tal-bastimenti fl-Ibħra Maltin. B'siti ta' radar avvanzati u ċentri ta' kontroll moderni, il-VTS għandha rwol importanti biex Malta żżomm l-istatus bħala ċentru marittimu ewlieni fil-Mediterran. Iċ-ċentru tal-VTS Malta jieħu sehem mod attiv f'kollaborazzjonijiet internazzjonali ma' pajjiżi ġirien biex itejjeb il-koordinazzjoni transkonfinali u rispons f'każ ta' emerġenza. Il-Ministru responsabbli Chris Bonnet qal li dan l-investiment u xhieda tal-impenn sod ta' Malta biex timmodernizza s-settur marittimu tagħha. Ħajkonna sistema iktar avvanzata teknoloġikament biex inkunu nistgħu nagħmlu l-monitoring li hemm bżonn biex naraw li s-sigurtà inħarsuha u anke l-aspett ambjentali. Sistema li swiet il-flus vera imma ħanaraw li l-operazzjoni tal-port kemm madwar mhux il-kosta tagħna biss anki l-ibħra territorjali tagħna u anke lil minnhom naraw li f'kull ħin u f'kull mument ikonna dak il-link anki mal-armata biex naraw li pajjiżna jibqa' l-ewwel net sigur u t-tina ħaġa jibqa' fuq quddiem dik li hija l-industrija marittima li tant aħna kburin biha. Il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Kert Farrugia qal li b'dan l-investiment l-awtorità se tkun tista' tissorvelja aħjar l-Ibħra Maltin. Transport Malta qed tinvesti 6 miljuni f'apparat li jista' jagħmel sorvelja aħjar ta' pajjiżna tal-Ibħra tal-madwar. U dan kollaborazzjoni wkoll mal-Forzi Armati ta' Malta fejn qegħdin naraw li jkun hemm protezzjoni sħiħa tal-ibħra territorjali ta' pajjiżna u bekk inkunu qegħdin naraw li pajjiżna jkun iktar b'saħħtu f'dak li għandu x'jaqsam ma' sigurtà f'dak li qed jiġri kemm fil-opri tal-baħar li jkunu madwarna u anke fil-baħar territorjali. Dan il-proġett wieħed biss minn sensiela ta' investimenti riċenti li saru fis-settur marittimu lokali.